Ambjent Malta għaddejja b'xogħlijiet biex id-Dwejra Lines tul ta' 3.5 km isir aktar aċċessibbli għat-trekkers u l-pubbliku. Dan ix-xogħol huwa parti mix-xogħlijiet li se jkunu qed isiru fuq trails differenti biex Malta tiżviluppa trail nazzjonali. Dwejra Lines tifforma parti minn trail ferm ikbar il-Victoria Lines. Żaret ix-xogħlijiet li għaddejjin il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fejn ġie spjegat li Ambjent Malta neħħiet ammont sostanzjali ta' skart mormi illegalment u installat tabelli ta' gwida. Dan il-post jista' jitgawda wkoll mill-familji hekk kif f'żona minnhom ġew installati bankijiet tal-picnics. Il-President tar-Ramblers Association Ingram Bondin spjega li x-xogħlijiet ta' tindif li sar sejn li viżaturi jimxu din it-trail b'mod aktar sigur. Jisu passaġġ twil li jibda minn Fomerja u jispiċċa Pembroke ta' madwar 12 km li jaqsam Malta u li għandek uħud mill-isbaħ pajzaġġi li wieħed jista' jara fil-pajjiż. Id-Direttur fih dan Ambjent Malta Josjem Muscat qalet li fi żmien li ġej dan ix-xogħol se jkompli għaddej biex it-trail jinżamm fl-aħjar stat possibbli u se jiġi estis għal bnadi oħra tul il-Victoria Lines. Ambjent Malta għaddejja xogħol fuq il-Victoria Lines, speċifikament fl-erja magħrufa bħala ta' Dwejra Lines. Hawnhekk Ambjent Malta wettqet diversi interventi fosthom tneħħija ta' skart illegali kif ukoll żbir. Ambjent Malta ħtibqa' għaddejja b'din il-ħidma sakemm u sabiex iżomm ukoll dan il-post aċċessibbli aktar għall-pubbliku. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-impenn tal-Gvern huwa li jkompli għaddej bil-ħidma u biex tinħoloq aktar kuxjenza dwar il-ħtieġa li nibżgħu għal postijiet bħal dawn. Bħala parti mill-weda tal-manifest elettorali li nagħmlu mill-Victoria Lines National Trail, permezz Ambjent Malta bdejna x-xogħlijiet fuq il-parti magħrufa bħala id-Dwejra Trail, fejn hawnhekk qegħdin naraw li nagħmlu iktar aċċessibbli din il-parti ta' trail biex nies ikunu jistgħu jgħaddu u jitrakkjaw propju ma' din il-parti.